Il-naħla hija nsetti tixbi' ħafna żnażan. In-naħal huma imprezzabbli għan-natura, għalfatt li għandhom parti importanti fid-dakkir tal-fjuri. Mingħajr dakkir tal-fjuri la jkollna frott u lanqas rieraħ. B'hekk nistgħu ngħidu li mingħajr naħal il-bniedem jintlaqad b'mod dirett. L-aktar naħla popolari fost dawk li jrabbu n-naħal hija n-naħla Ewropea. Din hija popolari minħabba l-produzzjoni tal-għasel u x-xema. Malta wkoll għandha naħla endemika bl-isem xjentifiku tagħha Apis mellifera rutneri. Għal ħafna snin din kienet l-uniku naħla fil-pajjiż sakemm bdew jiġu mdaħla naħal ieħor mill-Ewropa. L-għasel, apparti li huwa sors ta' enerġija, għandu wkoll vitamina B u C, tant li huwa tajjeb għal min ikollu l-influenza u s-sola. Hawn madwar 20,000 speċi ta' naħal li jinstabu mferxa mal-kontinenti li fl-Antartika. Pratikament jinstabu kull fejn hemm il-fjuri li għandhom bżonn l-insetti biex jiġu mdakrin. Ħafna min-naħal jiġu ġo kolonni, in-naħal adattaw lilhom infushom biex jieklu minn fuq iz-zokkor tal-fjuri u l-pollin. Iz-zokkor jew aħjar in-nektar iservi bħala sors ta' enerġija u l-pollin iservi bħala proteini speċjalment tal-larvi. Ma' żmien il-bniedem għaraf l-importanza tan-naħal, tant li mill-ewwel żminijiet insibu lin-naħal kellu importanza u kienu wkoll jiġu mrobbija għall-għasel. Eżempju ċar hija Malta. Lill-Griegi kienu jsejħula meli, l-art tal-għasel, u r-Rumani melita. Din ir-rabta tikkonferma ħofor fil-ħajt ġewwa l-miżib li jmorru lura għal żmien ir-Rumani. Kif ukoll studju reċenti instab li l-ġarar li nstabu l-barra Mixlendi f'ġifen Feniċju marra aktarx li kien qed iġor fost l-oħrajn għasel. Is-sena ta' trobbija tan-naħal tissejjaħ apikultura u dan li jrabbi n-naħal jissejjaħ naħal. Huwa stmat li fil-Gżejjer Maltin insibu madwar 232 naħal li huma reġistrati, li bejniethom għandhom 3342 kolonja tan-naħal. Huwa stmat li kull kolonja tipproduċi 13 kilo għasel fis-sena. Dawn jammontaw għal madwar 43,446 kilo għasel f'Malta u Għawdex. Sfortunatament, din iċ-ċifra ħadet daqqa l-isfel, meħabba ħafna problemi li għedin jaffaċċjaw in-naħal u l-produtturi tal-għasel. F'Malta hawn madwar 20 tip ta' għasel li jiddependi mill-liema siġar u fjuri jmorru n-naħal skont l-istaġun. L-aktar pjanti popolari man-naħal fl-istaġun tar-rebbija huma xewka bajda, silla, ċitru, fidloqhom, ful, budebbuż u l-peprina. Fis-sajf, is-satar, kappar u bajtar tax-xewk. Fil-ħarifa nsibu l-ħarrub, eukaliptus u n-naspli. Matul is-sena mbagħad insibu l-klin li jwarrat is-sena kollha. Tajna ma naħħala minn Malta u Għawdex biex naraw jekk l-isfidi tagħhom mhumiex simili. Ma taltqajna magħhom kellmuna wkoll fuq is-sena tal-apikultura. Saqsejnihom ukoll xi problemi qegħdin jaffaċċjaw in-naħħala. Qed il-biża' tagħna u lu ma jafx kif għandu jaffaċċja lil din dan l-insett. Dan huwa dan l-insett meta jattakka il-kaxxa l-ewwel jibda bi kwantità żgħira. Mbagħad jiġu mijiet u dan għad isli l-ħon huwa xi tlet darbi tikbar naħla allura dejjem qed jieħu dak il-vantaġġ. U pers li għadu ma jafx kif għandu jiġġildela dejjem qed jerbaħu biċċart. Nixtieq inżid problema oħra mal li qed nesperjenza aħna. U l-qert in-naħal. L-għasfur. Dan għasfur jiġi f'April. Għasfur protett. Illi f'April u f'Settembru qed ikun hawn bil-mijiet minnu, mijiet kbar. U tagħmilux tagħmilu.
Tara hawnhekk għaddej minn ben il-kaxxi jekk minn fuq il-kaxxi daqshekk kolej. Dan trid tqis. Il-ħsara li għamlilna tremenda. Trid tqis li kull għasfur jkun mal 75 naħla kuljum. Ma rridux ninsew li jkun hawn mijiet minni. U jdumu għaw, jdumu jagħmlu ġemat, hekk il-ġemat. Il-naħal huwa għasfur li ilu minn dejja. Għawdex għandhom problema bi. Jgħaddu l-Malta, għawdex naħseb għed bejjet hemmhekk. Għax darba kienu qalu li ha. Jiena ma naħsebx li qert in-naħal huwa ta' problema. Naħseb il-niżdied għax qed ikun protett ovvjament. Imma qert in-naħal mhux ħa jeqgħed l-iknar kollu, vera qert in-naħal jisu. Imma jrid ikun hemm altru numru enormi ta' qert in-naħal li fil-każ tiegħi ma naħsebx li kellha dik il-problema. Waqt li kun hemm il-qert in-naħal il-problemi li nsib ti għax ħafna mid-drabi nkun qed nistenna l-irġiel li tagħmlu dak iż-żmien. Allura jista' jkun il-qert in-naħal jaqbad u jiekol ir-raġinga. U jkun speċi ħadem ta' xejn u nkun għamel ta' xejn ir-raġinga. Hemmhekk tkun naqa' ta' problema. Però hawn żminijiet fejn qert in-naħal f'Malta jew fejn għandi naħal jiena ma jkunx hemm. U nista nuħu l-opportunità biex nagħmel l-irġejjen dak iż-żmien. U ma nagħmlux fiż-żmien li jkun għandi qert in-naħal. Niffaċċjaw jew li tidher li għandu min jaħdem kontra tagħna li jridu jneħħu s-siġar tal-eukaliptus. Ħaġa li ma narriex tagħmel sens jiddu. L-uniku warda, l-uniku siġra li jkollha l-ward f'Settembru. L-eukaliptus, l-uniku waħda. Speċi l-ekosistema naħseb illi bħala naħal u hekk dra għax kif tiftaħ jibdew jiftħu l-ewwel fjuri tal-eukaliptus, speċi jkunu mimlijin bil-wart tan-naħal. Issa jekk ħa jinqataw, għax dik il-ħabta ma jkun hemm wart imkien. Jekk ħa jinqataw, jista' tagħmel xejn. Jarġa daqqoħra daħħa ħarta fuq il-beekeeper. Qed nibżgħu minna li qed jidħol kwantità kbira tal-aħal minn barra. Nibżgħu li forsi x'inhi qed ħalet in-naħal tagħna ma' dawn. Forsi peress li aħna n-naħla tagħna adattata tal-klima tagħna, nibżgħu li jkun hemm xi żbilanċ. Fuq it-tibdil tal-klima għalilna hekk. Naħseb li t-tibdil tal-klima jaffettwa ħafna lin-naħal. Speċjalment għandna eżempju sentejn ilu m'għamlet ċita. U bħalasel idhom ma stajna niġbru xejn. U barra minn hekk kellna nagħalfju. Tittatu sibu biex jibqa' jgħix. Biex jibqa' jgħix. Għax ma kien hemm xi kelb żejt biex jgħixu. Mhux tal-lum ma ġbarniex aħna bħala beekeepers. Talli jaqqas kellu biex jgħix in-naħal. U tlifna minnu. U tlifna ħafna, tlifna numru sustanzjali. Għax imbagħad jibda fit-tixakki jisraq minn kaxxi oħra biex jara jkun id-disprat jrid l-ikel. U mart jiżdied u dan l-affarijiet. Imma in-naħal qisu jrid jadatta liha. Qed narawha ħafna di jiġifieri rjuħ qawwi qabel ma kienx ikollna bħalu xi ta' barra minn żmiena. Xemx barra minn żmiena, sħana barra minn żmiena. In-naħal ikolli adatta liha, irridu ma jridx. Essaċ il-problema ġibni aħna, ġifieri jekk in-naħal ħajgħaddi minna forsi pereżempju fi s-sajf tagħmel ix-xita. Dik hija problema għan-naħal għax il-fjuri tas-sajf ma jridux il-ma. U jekk ix-xarbu daw il-fjuri jispiċċaw. Allura n-naħal ma jkollux is-sors ta' ikel tas-soltu tas-sajf għax ikun jispiċċaw. U dik hija raġuni waħda mit-tibdil tal-klima. Jekk ma tagħmilx xita biżejjed, in-naħal mhux ħajsib ikel matul l-istaġuni normali, ġifieri fir-rebbija jekk ma jkunx hemm biżejjed fjuri jew il-fjuri li jkun hemm ma jkunx fihom biżejjed l-iktar. U dik hija problema ikbar. Għaliex jekk in-naħal imur fuq fjuri u ikunu miftuħin il-fjuri u ma jsibx in-nektar,
emmek ikun qisu bniedem tajtu platt sabiħ kollu frott u ħaxix u xħin imur biex jiekol jinduna lill-ħaxix u l-frott kien kollu tal-plastik. Allura emmek innaħal ħaj stressja ruħu għax mar għal xi ħaġa li kien ċert li hemm hemmhekk ma mhux hemm hemmhekk. U l-istress imarrat ħafna lill-naħal. L-istress mhux innaħal biss imarrat hija waħda mir-raġunijiet li marrat il-bniedem ukoll. L-istress. Però innaħal ovvjament peress li huwa nset l-istress ħafet wa iktar. U jekk jimrat imbagħad jaf jirriżulta li jibda jmut b'mod naturali sew. Saqsejna wkoll dwar l-dewwa tan-naħal. L-dewwa tan-naħal hemm ħafna. Hemm il-ħornet, hemm il-varrua. Hemm il-small hive beetle għadha ma ġietx. Hawn l-Italja hawnhekk mal-ġirien tagħna ġa ġiet. Ġas qalija. Jiġifieri alla ħares tiġi small hive beetle ukoll. Għax għanset rridi ħafna. M'aħniex ippreparati għalija. Imma l-aktar li qiegħed tina trabil għadna qisna speċi ma nistax nikkontrollaw irridu nitgħallmu qisna ngħixu magħha. Il-varrua. Fil-fatt meta ġiet l-ewwel darba x'in 1995? 92. 92? 92. Ħerba kien. Għax biċċa xogħol in-naħal ma jafx bija, ma jafx kif għandu jiġġieldi l-allura ħadet overi u qalet ħafna minnu l-ħaġa u maġa u għadex. Jien kull ma kien baqa li x'itnej, biex tifrieħ. Ħadd ma kien għadu jaf bija dak in-nar imma mbagħad. Sakemm bdejna nġibu mediċina u hekk. Imma mbagħad irġgħinna bdejna nirkupraw. Sa x'ħin tgħallimna. U ħaġa oħra l-ħornet. Il-ħornet bħalissa l-ħornet għawdex għad għaw ħornet imma ma nħossux dik il- Malta għandhom iktar. Isu Malta aktar hemm. Qed tagħmel ħsara Malta milli tagħmel ħsara hawnhekk il-ħornet. Fuq il-ħornet kellna toġiba interessanti. Mela hawnhekk hawn orjent tal-ħornet, bħalissa peress l-inkasqa ikun rieqed sew jiġifieri l-orjent tal-ħornet bħalissa ma narawx naħsbu l-ispiċċa. Meta kien hawn il-ħornet, però jiena n-naħal hawnhekk lin-naħal tiegħi hawnhekk ma fetwaqx. Ġifieri hu kien jiġi l-orjent tal-ħornet, kien joqtol ħafna naħal, kien ġieli provajt ħolġa l-kaxxa. U ġili ġili tkun tattika tan-naħal li ħalli għni tkun l-kaxxa għax ġili sebt il-znażal ġewwa miti għax imma tjobru huma li li ma fetwa nix ħażin. Però jien ma nistax ngħid il-ħadd ieħor kif jaffetwah. Jiena naħseb li ma fetwa nix daqshekk ħażin forsi għax in-naħal huwa Malti. Dan nafu li huwa naħal Malti għax tistenjek bid-DNA. U aħna nafu li l-Orjent tal-ħornet jilu ħafna. Domanda. Għamel żmien kien jisu naqas sar kollox jew spiċċa ma nafux eżatt. Però llum il-ġurnata qed naraw fi kwantitajiet kbar. Ma kif għattilkom in-naħal ta' hawnhekk ġieli jidħlu u jaf tkun xi ħaġa li n-naħal iħalli ħappwesta għax imbagħad kif jidħol ġar kaxxa jkunu jistgħu jagħmlu li jridu man-naħal għandhom iktar saħħa, naħla waħda kontra ħornet ma tagħmel xejn. Però ħafna naħal kolonja li fija qrib 60,000 dawna l-orjent il-ħornet ħajqirduh. Ġifieri jekk ħalluh jidħol probabbli għalhekk li kien raġuni. Biss ġieli anke ninnota li l-orjent il-ħornet speċjalment hawnhekk l-iktar li kienet tdur għan-naħal li jkun jagħti mal-art. Mhux li jkun jgħat dieħel jew jipprovajt bħal ġar kaxxa. Waħdiet ġieli daħlu ġar kaxxa u sibt waħdiet mejtin ġar kaxxa ħajna. Jiġifieri probabbli jew tagħmlu tal-ilma bħal ġar daħlu. U allura kienet jiġbor min-naħal li jkun qed imut diġà. Meta n-naħal ikun mal-art normalment ikun qed imut. Allura jiġi qisu bħal scavenger jgħidulu speċi miċċa ħadd u mbagħad ħadd lilu ġifieri huwa inalda fis-sajd sewwa. In-naħal naħseb jiena li la kien għandha tagħlih qabel kien jaf ikkontrollahom.
saqsejnijom dwar xinu jisir biex tiġi salvata l-popolazzjoni tal-naħal. Dan il-proġett li beda bħala Smart Bees, illum Smart Bees spiċċa bħala proġett as such, però qed insegu ma' linji gwida ta' Smart Bees fejn fih dan il-proġett qed nanalizzaw daqsxejn naħla Maltija għax l-għan tiegħu huwa li kemm jista' jkun inkatru u ntejbu in-naħal tal-lokal, naħal indiġena. Naħla Maltija li hija magħrufa bħala Apis mellifera rutneri hija naħla li ma tinstab imkien iktar f'Malta u ma tista' tkun imkien iktar f'Malta għaliex il-ġeografija ta' Malta u l-klima ta' Malta minkejja t-tibdil li qed naraw dik hija unika l-Malta. Ma tistax tkun post ieħor eżatt bħal Malta, impossibbli. Allura in-naħla tagħna hija adattata għall-lokal. Sew mela aħna qed nanalizzaw in-naħla Maltija biex naraw iktar din in-naħla x'toffri u naħdmu iktar fuqha u nkatruha wkoll permezz dan il-proġett u dejjem jiġifieri għaddejjin biex kemm jista' jkun naslu f'punt fejn il-baroa li għandek f'semmejt nkunu nistgħu nikkontrollawha b'mod iktar naturali biex ma naħsibx isemmejna l-post. Hawnhekk hija ta' hawnhekk jiġifieri bis-saħħa tal-Konsil Lokali, approach hawnhekk kienu l-Konsil Lokali. U ġifieri u offri lilli njoħu ħsieb in-naħal hawnhekk. U nagħmel dan il-proġett flimkien ma naħħlu aħna madwar Malta, ġifieri dan qed nagħmluh bħala għaqda ta' naħħala sew biex nikkonservaw in-naħla Maltija u nkatruha u nsaħħuha wkoll. Ġifieri. Fl-aħħar saqsejna dwar x'effett jista' jkun hawn jekk in-naħal jibqa' jonqos. In-naħal ħad ibda tonqos id-dakra, ġifieri, jekk għandek fjura mhux ħassir frotta jew żerja, għax kważi tista' tgħid il-frott u żerja kollha jiġu mdakra minn insetti b'mod speċjali in-naħal, u għalhekk ikollna nuqqas ta' frott u żerja. Bir-riżultat illi l-frott ħajkun ogħla biex nixtruh għax innaqal jkun hawn ħajkun vera limitat. Din hija ta' demand and supply, għandek high demand for low supply. Allura ħajola l-prodott. Jista' jkun jiġi festrem għall-aħħar isqat bħal m'hemm f'postijiet fiċ-Ċina fejn il-bniedem ikollu jagħmel dak li tagħmel in-naħla, jiġifieri jdakkar il-fjur juq. Biex issir il-biċċa tax-xogħol hija xi ħaġa tedjanti, xi ħaġa tista' tkun perkoluża għax il-fjur jaf ikunu filgħoli jew postijiet li l-bniedem normalment ma jilħaqx. U mhux qed tħalli lin-natura taħdem waħedha, ġifieri jekk in-naħal jispiċċaw, hemmhekk in-natura jisa' il-katina tibda tinqata'. U għans li tinqata' l-katina jibda jkollha sa kollox, jiġifieri anke l-annimali li jieklu xejjex u frott, dawna s-sorsa li kell tagħhom mhux ħajkun iktar possibbli. Allura anke jekk aħna niddependu minn dawn l-annimali forsi minn prodotti li ġejjin minnhom bħal ħarib jew anke laħam, ma nkunux nistgħu nsibu dak ukoll. Għaliex il-sors primarju tal ikel ikun spiċċa. Allura jekk in-naħal jispiċċa ftit ta' żmien wara anke l-umanità tibda tispiċċa għaliex in-naħal mżonnu biex idakkar u biex ikattar il-frott għall-bnedmin u għall-annimali kollha.